Il-pulizija qed tinvestiga każ ta' dgħajsa li abbord fuqha kellha ma' 80 ruħ barrani li marru mawra madwar il-Kosta Maltija, fosthom Sakemuna, u li fuq id-dgħajsa instab l-alkoħol meta mhux magħruf kienx permess li dan jisserva f'ambjent ta' bar. Filmat li t-tella sibt filgħodu fuq il-medja soċjali wera numru ta' nies jidhru jitilgħu fuq opra tal-baħar lesta biex titlaq minn Buġibba. Din l-opra tal-baħar deret dieħla eskortata lura lejn Buġibba minn dingi tat transport Malta ftit qabel il-5 tas-sibt wara nofsinhar u jistennewha kien hemm il-pulizija u timijiet mid-Dipartiment tas-Saħħa biex jinvestigaw jekk kienx hemm każ ta' ksur ta' direttivi mogħtija mill-awtoritajiet tas-saħħa biex tkompli tiġi mrażna l-mixija. Fuq id-dgħajsa membri tad-Dipartiment tas-Saħħa ħadu l-kuntatt tan-nies abbord biex isir intraċċ tal-kuntatti f'każ li jiżviluppa każ tal-COVID-19. Mhux magħruf kienx hemm permess li jisserva xorb fuq id-dgħajsa iżda One News għandu informazzjoni li nstab l-alkoħol fuq id-dgħajsa. Sa issa One News mhux informat jekk l-alkoħol kienx ta' sit id-dgħajsa jew inġabx minn persuni li telgħu fuq id-dgħajsa. Minn fuq il-post stajna naraw li n-nies abbord id-dgħajsa kienu ta' etajiet differenti, fosthom anki familji bit-tfal.